tal qoden il-ġemgħa, tgħid biex xarlongu dar għax niġew nifqak insawtek u nimlilek darek b'inġil. Ara ħarab, Charlon, ħanaq b'dek jiena roħi, toqgħod tinkwieta. U għajha nkomplu bil-mument ħadd. U llum billi nagħlaq qed masħin ta' din il-ġimgħa roħi. Jekk hemm il-darba qed issejba diffiċli, hi, biex tabbi, hemm ċerti makkinari li jgħinuk tabbi. Tipo xi Ferrari, għandek ċans iktar li tabbi xi waħda. Gustuża rjuża u ħelwa bħali, hi. Jekk bissit tal-ġilda tant aħjar, għax tgħidx kemm niżloq fuqhom, hi. Kemm iddoq li l-ħon u niġbidlek il-handskik u ruħi. Il-ġilli għandhom diffikulta kbira biex jabbu. Jistgħu jkollu jirrikorri għal dan il-kors li beħsibni nagħtu. Tallem abbi, mad-Duminka. Għalibda dan il-kors fejn naqbad balla minnkom li ma jistgħux jabbu bl-ebda mod u nurikom x'għandkom tagħmlu. Kif għandkom timxu u x'inhuma dawk l-affarijiet li jdelqu lilna n-nisa ruħ. Ejja naw Charlon! Toqgħod tisfidani għax ninżel minnha u tgħid kemm nikdimlek darek, hej. Inkomplu, hej. Affarijiet li jdejqu n-nisa, pereżempju, kif għadkom timxu. Eħe, u dejjem għadkom tħallu l-ħejter miex hawn meta tistiedlu li xi tfajla d-dar. Ħalli żgur, kif tidħol tneħħi dik il-ġakketta. Modu differenti ta' kif taħbad apposta fin-nisa, minn quddiem, minn wara. Modi kif tneħħi boyfriend minn nofs. Applikaw issa fuq teletubi@1.com.mt. Għamlu attention Duminka. U tantx tibgħatu iktar hot emails għax jiena naqbad u nibda nbaqba, ibgħatu li tridu fuq is-sex ħa nirrispondikom. Ah!